Wieħed mill-ġirien tal-familja Paċ spjega fil-qorti kif u familtu jinsabu mkissrin moralment u għalissa ma jħossuhomx lesti li joqogħdu f'darhom. Martu li kienet ħabiba ta' Mirjam Paċ qed tieħu kura psikoloġika u tieħu l-mediċina. Hekk kif fil-qorti komplet il-kompilazzjoni marbuta mal-qtil ta' Mirjam Paċ li kienet intradmet taħt it-tiġrif ta' dara stess, ġie spjegat li l-perit tal-proġett kien qal lill-ġirien ma tafux kemm tiswa trencher, dan għaliex residenti riedu li tintuża trencher minflok makkinarju b'musmar kbir biex jitkisser il-blatt. Intqal ukoll li Mart ix-xhud kienet innotat li l-makkinarju kien mexa dakinhar li seħħ l-inċident. Fil-qorti xedu wkoll ġirien oħra li kellhom garax fi triq Abela Skolaru u raġel li taf ġittu l-karozza taħt it-terrapin illi qalu li għadhom ma natawx kompens. Quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud xedu wkoll żewġ uffiċjali tal-Pulizija dwar dak li raw li waslu fuq il-post. Dan l-inċident traġiku kien seħħ fit-2 ta' Marzu li għadda fil-Ħamrun. Mirjam Paċ li kellha 54 sena kienet f'dara meta l-bini sfronda minħabba xogħol ta' kostruzzjoni li kien għaddej ma' ġenbu. L-4 persuni li jinsabu akkużati huma l-perit tal-proġett ta' 36 sena residenti Rabat, is-Site Technical Officer ta' 72 sena residenti l-Gżira, il-kontrattur ta' 37 sena residenti Ħażebbuċ u ħaddiem ta' 42 sena residenti l-Imqabba. Intant, fit-28 ta' Lulju li ġej se jsir aċċess fis-sit fejn iġġarraf il-bini.